One Radio 92.7. Bi pjaċir nilqal il-Ministru tal-Finanzi, Prof. Edward Scicluna, kif ukoll il-Kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija, il-Philip von Brockdorf. Fil-fa, Philip, ħanibda xej minn fuq xi ħaġa differenti, ma naf li il-Prim Ministru beda konsultazzjoni issa mal-akademiċi, u inti naħseb kont hemmhekk u x'vera. X'dejlek dwarha diġi? Naħseb kienet utli ħafna jiena biex inkun onest. Kon għara xettiku fil-sens, ġifri, kif se tkun reazzjoni tal-kollegi tiegħi ġifri inklużjoni, ġifri. Però naħseb kienet produttiva ħafna. Ħarġu diversi idejat u suġġerimenti illi naħseb intlaqgħu tajjeb kemm il-Prim Ministru, kemm il-Ministru tal-Edukazzjoni. U naħseb bekk nistgħu nistradaw it-triq quddiem biex nagħżlu aħjar rettur possibbli għall-università tagħna. Importanti għaliex il-leadership tal-università hija kritika. Speċjalment f'dinja ovvjament li hemm iktar kompetizzjoni u qed nitfaċċa ovvjament sfidi ġodda, u għalhekk importanti naħseb din laqgħa li saret il-biret fil-fatt kien hemm żewġ laqgħat. L-ewwel waħda li kont attendejt ilha kienet numru ewza, ma nafx kemm attendew mbagħad it-tieni laqgħa. Però ġifieri naħseb li kienet utli ħafna. Inti taħseb li di għandha tkun ġifieri apparti l-għażla tar-rettur li kif qatt inti l-leadership fl-università huwa importanti, ma taħseb li għandha tkun xi ħaġa li għandha tkun ongoing. Ir-raġuni hija li pereżempju jien ġieli kont kritiku daqsxejn għall-akademi. Rispett kollu lejku lejn il-profs, għax il-profs u għaddemu kol. Konna jtibma għanna l-imħuħ, għanna l-intelligenzja tal-partit, tal-pajis. Kif dawn jistaw jikontribwixxu lilin mill-akademija? Issa jinnaf li ħafna minnkom ikunu konsulenti ta' xi ħaġa u jagħmlu riċerki u x'ismu. Imma il-perċezzjoni li kelli kienet li meta niġu mbagħad all'attuazioni ta' dak li rriżulta donnu l-Akademi joqgħod daqsxejn il-bogħod, anke forsi billi ħusem fl-istituzzjonijiet tal-pajjiż jista' jkun għax aħna kellna politiċizzazzjoni f'kollox u allura l-Akademi jibqa' daqsxejn lura biex ma jiċċappass, ħanuża l-kelma lej, l-awr għaslem ħalli żomm il-xismu tiegħu. Però naħseb illi tant joħroġ erf mill-università tant għandna biex niftaħru aħna, illi mbagħad tkun ħasra jekk hemm il-darba da we don't transpose it into action. Ġifieri taħseb li l-fatt li kellek Prim Ministru illi qiegħed jisma' għax litteralment naħseb li l-Prim Ministru Joseph Muscat ma marx jagħtilek l-akademiċi, imma kien hemmhekk b'saqaħ mal-art winneħ miftuħin beraħ għal dak li għandhom xi jgħidu huma. Jaħseb punt li qam ukoll li hemm bżonn li dak tip tal-qgħati jsiru aktar spissi. Għax kifat li ġifiri naħseb jena kien hemm possibilità li wieħed tkun frank fuq diversi aspetti anke ta' tmexxija tal-università fejn tmur l-università li hu importanti għal pajjiżna u għalhekk naħseb kważijiet bħal daw għandhom isuru iktar regolari. Minn banda l-oħra għam ukoll punt li semmejt inti fuq l-involviment tal-akademiċi fid-dinja fil-komunità Maltija. Fil-fatt għam wieħed punt tajjeb ħafna li hemm bżonn iktar involviment. Jiena na anke mid-dipartiment tiegħi li mexxi jiena hemm diversi inklusin ovvjament qegħdin l-involviment tagħna huwa wieħed pjuttost massiċċ. Però qed ngħid ukoll li hemm bżonn ta' iktar involviment mill-lat ta' komunità. L-għat aspett soċjali, anki ta' integrazzjoni bej diversi komunitajiet. Ġifieri hemmhekk naħseb li l-università għandha opportunità biex tkun iktar involuta f'dal-aspett u dan ukoll jfisser allura iktar ta' benefiċċju għas-soċjetà tagħna. Proset. Mela, Ministru, l-International Monetary Fund, il-Fond Monetar Internazzjonali, kummenta. Faċċenzi il-rapport annwali tagħha fuq pajjiżna. Dinna il-missjoni li tiġi Malta kull sena. Iżomma jnejha fuq pajjiżna bħal ma tagħmel fuq pajjiżi oħra u tidħol fil-fond. Dana qed nitkellmu fuq a very high powered delegation. Delegazzjoni nies ta'
kwalifiki u esperienza kbira fil-qasam tagħhom mhux kollha fl-istat qasam minn hemm fil-qasam finanzjarju, mill-qasam fuq tax-xogħol, minn fil-finanzi, etc. Ikollu tim magħżul minn din l-istituzzjoni ta' esperjenza kbira li twaqfet wara l-gwerra biex teżamina u tevalwa l-ekonomija bid-ju fija tagħha kollha bil-partijiet, bil-affarijiet sbieħ u bl-affarijiet korroħ. U ma toqgħodx tomodhom l-affarijiet biex biss ngħidlek li meta tgħaddi kummenti negattivi fuq l-Amerika tgħaddihom, ma toqgħodx tiddejja jekk hija fuq l-Ingilterra l-istess, jiġifieri l-istorja tagħha hija, anzi għall-kontrarju kulħadd jitwerwer minnha. Aħna ta' bipjaċir ngħidu illi dawn l-aħħar tliet snin bdejna bil-mod il-mod nibnu trust li bdew jifmu l-ġufijiet tal-ekonomija tagħna, raw il-gvern qed jagħmel l-effort tiegħu, raw il-gvern qed jagħmel dawn il-riformi strutturali li dejjem xtaqgħu, u raw l-ekonomija sejra l qoddim. Issa f'dan l-aħħar ċertifikat. Huwa mhux kussjoni ta' ċertifikat u nifirħu, mhux għaliex m'għandniex nifirħu b'dan iċ-ċertifikat, imma huwa jagħtik dak is-sodisfazzjon, dak il-komfort illi inti miexi fuq triq. Ġifieri nafu li hawnhekk għandna ħafna politika lokali u jekk iridu jixxu jagħmluha kbira daqs bużieqa jagħmluha. Jekk jaqbdu l-manifattura u jippruvaw iġibu għali qisha diżastru u illi gvern ma jafux fejn sejjer u ma jafux x'inhu jagħmel, jew jaqbdu fuq l-ispiża tal-gvern u jġibuha veru bużieqa b'mod li l-gvern tilef kontroll minn fuq il-kontroll fuq l-ispiża tiegħu, ma kieku kien dan, kieku kien ifiċ da x'imkien ma jfissirx. Illi il-gvern mhux konxju illi u joqgħod attent illi l-ispiża m'għandix tkun ikkontrollata, imma l-fattu illi fl-aħħar ir-riżultat qed jagħti illi d-deficit s'issa miexi fuq it-target tiegħu, id-dejn niżel skont it-targets u allura u tkabbi għadu sostenibbli għax jiġifieri jekk inti tagħmel xi ħaġa li tonfoħ malajr l-ekonomija u għara ftit saġġa tinżel dil-bużieqa. Ma jkun għamil ċejn, imma l-fatt li jtjaraw li l-outlook għas-snin li ġejjin għadu b'saħħtu. Il-qad baxx u tkabbir qiegħed hemm. Ġifieri da jagħti dak il-komfort lill-popolazzjoni illi da qed nitkellem overall. Ġifieri jekk hemm dubju fuq dan il-gvern jekk li qed imexxi li qed jgħid u x'minnu, qed ikun iċ-ċertifikat hemmhekk. Ejn bdew minn hemm. Issa mbagħad għal minnu tekniku u hawnhekk il-kollega tiegħi ekonomista kap ta' dipartiment u oħrajn nitħlu bir-raqqa u l-wirrid between the lines, nirrealizzaw x'għandna x'nagħmlu iżjed. Għall-ħares ngħidu illi dan sal-bira qed nitkellmu fuq il-pensjonijiet. X'a qegħdin jgħidu l-IMF fuq il-pensjonijiet u x'baqa' għandna aħna x'nagħmlu. Aħna għamilna f'dal budget u kuntenti li għamilna, imma baqa' x'nagħmlu. Jiġifieri jekk inti timxi fuq da after all l-ekonomisti veru jgħidu illi bejniethom kultant ma jaqblux, imma fuq ħafna affarijiet jaqblu. U jekk inti għandek gvern. Għaliex fit-teorija l-ekonomista jistgħidlek għamel hekk u l-gvern m'għandux il-motivazzjoni, m'għandux il-gazz illi jagħmel dak ir-riformi meħtieġa. Mentri dal-gvern għandu, dal-gvern ma jiddejjaq xejn jekk jaf li din għal-ġid jagħmilha. Malli tlajna fil-gvern malli għad nisma' l-ispiża rridu niżluha b'erbajn fil-mija skużani, 40 miljun sa Ottubru biex aħna noqgħu dak it-target, mala jsibna qabadna mill-exercise u naħħejna fejn kien hemm il-ħela u l-efficienza sibna kemm ridna, ma kienx daqshekk diffiċli u impossibbli wara gvern nazzjonalista li inti tnaqqas l-ispejjeż għax dan aħna qed jippruvaw isibu din u jippruvaw jonfħuha. Imma aħna sibna aħna waqafna għax għadna se noqogħdu neħlu żmien x'sibna fil-ġifieri ma konna imma aħna għandna xogħol x'nagħmlu u l-importanti li niddeliverjaw ħalli l-poplu jgawdi mit-tmexxija li hija fl-ekonomija u fil-finanzi. Irrid nagħmelkom mistoqsija imma il-qagħda ekonomika issa ħan iħuż żewġ verżjonijiet jiġri tal-Ministru li qed on the hot seat u tiegħek bħala ekonomista.
Ija sostenibli, iġviri, jew ija fraġli. Et najdax, inti tisma, per eżempju, ċina nafu ġera, issa, iġviri, l-stock exchange nafu et jiġri, iġviri, f'dinja globalizzata fejn għandek din l-inċertezza sa ċertu punt fl-ekonomija, bat għandek Malta illi għandek istituzzjonijiet internazzjonali ma ngħidx il-gvern jiena, imma l-istituzzjonijiet qegħdin jgħidu Kważi kważi aħna f'ċertu affarijiet għandna nkunu ta' eżempju għal pajjiżi oħra fl-Ewropa, per eżempju, x'għedin aħjar minnhom fil-qagħda tagħna. Però din mistoqsija weġbu ili wara għaliex insertajna badna suppost. Reġa' tinqatat il-linja mela nistgħu nirrispondu. Jiena ngħidlek, Malta qatt ma tista' għax tant hija żgħira, tinqata' mid-dinja u l-andament tagħha. Jiġifieri, jekk l-inflazzjoni fid-dinja hija qawwija sa taffettwa l-pajjiżna x'kull ma nixtru aħna jkun minn barra ikun dana. U l-istess jekk ikun hemm deflazzjoni sa taffettwa l-pajjiżna u l-prezzijiet jaqgħu. L-istess jekk ikun hemm l-ekonomija sejra tajba nibdew nisportaw iżjed, eċetera. Però ma dik il-linja li ċiklu li tiela u nieżel aħna isna fuq mewġa u nitilgħu u ninżlu miegħu, aħna għandna ċertu poter. Fl-ekonomija tagħna li mmorru ftit lin minn dik il-linja. Daqqal ħażin, inkunu qar milli kieku suppost kellna nkunu, jew kultant aħjar. Bħalissa sejrin għaliex għandna ċertu investiment għaddej. U raġuni oħra hija li irnexxielna inkabru u di qatt ma nieqaf nirrepetiha, irnexxielna nkabru l-potenzjal tal-ekonomija tagħna. Jina, nur il-konsistenza tagħna, minn irid mur jara l-programmi, meta konna fil-kampanja u anka qabel, malu bondi u jisaqsinu u nipprova nxebbaħlu il-potenzjal tal-ekonomija ma' magna f'karozza. U kont ngħidlu il-magna tagħna, ġifieri mhux issa qed ngħidu qabel meta kellna l-pjan. Illi isa 500, ġifieri magna żgħira ta' 500 aw CC. U rridu nkabruha għal Mercedes. Issa qabel ma jirnexxi lek tagħmel da, il-karozza tista' tawżilha l-gass isfel, għax mhux tasal u tgħaddi lill-Mercedes. Issa aħna f'dawn is-sentej u nofs tliet snin dak li rnexxielna nagħmlu b'ċertu reqqa nżidu l-potenzjal tal-ekonomija tagħna. Jiġifieri infaħniħ minn 1% għal 4 u iktar il fuq ħana over 5, ma jinnajdlek li dik ukoll kultant ikollok irħemi wara, jew inkella jkollok għannizla, u forsi żid l-speed. Ma jinnajdlek qegħdin f'dik ir-reġjun ta' 4%. U il-ħaqniħ fis-sens li żidna l-labor force. U l-investiment fl-enerġija li għad irid jirrendi, però aħna ġibni ftit il-benefiċċju ftit il-qudiem. Għadu kemm qed inħabbru wkoll riformat baqanna riformi fil-burokrazija, speċjalment fil-ġustizzja. Ġifieri, nafu fejn huma id-djufijiet. Sal-ġimgħa l-oħra, dil-ġimgħa, fil-Parlament għaddejt il-bills oħrajn, abbozzi oħrajn u l-ġimgħa dieħlan oħrajn. Issa jkomplu dejjem jimpruvjaw il-burokrazija. Il-financial arbiter, illi so. Dak l-arbitru, illi mux dak ħafna kustjonijiet, tal-bank of valletta sejrin, jitilfu jandu, jiffirmaw, ma jiffirmaw. Dak kollox kena istituzzjoni nieqsa. Illa meta inti tpoġġi, bħal meta għandek magna, u għandek xi parti. Tgħaddi l-għodda soluzzjoni. Waqgħet saf minn fejn waqgħet. Inti l-magna se tibda taħdem tajjeb, u dak li ġara, issa aħna sa npoġġu dik il-parti f'posta, ħalli l-magna tibda mixi aħjar. U baqa' għandna iżjed, għandna wkoll il-mod kif x'jiġri meta ċertu kumpani ikunu f'għada il-likwida jew ta' insolvency u jkunu sa jfallu, x'għandu jingħamlu aħna m'għandniex framework f'pajjiżna għandna ħafna biċċiet tal-liġijiet fil-qrati ta' kemm imur biex il-kreditur imur biex ifittex il-flus. Il-kumpanija forsi jkollha bżonn protezzjoni tieħu nifs u forsi it would survive, jiġifieri tieħu nifs, m'għandniex chapter 22 bħal minn l-Amerika u l-Ingilterra u l-Ġermanja m'għandniex dik is-sistema. Issa qed noħolqha, qed naħdmu mal-Bank Ċentrali għandna d-Deputy Governor Alfred Musso qed jaħdem ħafna fuqha, il-ġibna wkoll l-Attorney General u għandi nies oħrajn qed jaħdmu fuqha. Issa dalwaqt inħabbarha u nagħmlu abbozz, nagħmlu konsultazzjoni u mbagħad nagħmlu abbozz u nimxu fil-Parlament. Ġifieri il-burokrazija għandek il-manpower u l-manpower qegħdin making work pay. Il-riformi li saru, tkollhom effett, ta'. Jiġifieri, aħna dawk li ħabbarna f'budgets tal-passat, irnexxielna noħorġu
dawn l-iskemi, dawn li jinti ta' tapering, li jek jinti nis li huma unemployed, jew single parents li huma unemployed. Inna xirna 1731 sissa, 1700 fihom numru kbir. Li kienu unemployed, jew għax kienu single parent jew żgħażagħ unemployed. Li ħadu din l-iskema biex jħorġu jaħdmu, dawn bdew jaħdmu. Illi tajnihom il-benefiċċju 65% il-qudiem intuhom inqas eċetera eċetera. Ġifieri din l-iskemi li aħna bnejna qed jirnexxu. L-istess dawk aħna għadna li għandna flejjes fuq benefiċċji, mhux għax nagħti l-benefiċċji sa niddejja jiena x'jekk kont bżonnu bżonnu. Imma qed namlek dipendenti, qed namlek dipendenti fuqhom. Issa, l-iskema u r-riforma qiegħda biex inti tqum fuq saqajk u tibda taħdem. Minn dawn għandna 2415 illi iddroppjaw minn dawn il-benefiċċji. Għaliex jew il-biċċa l-kbira tagħhom għax sabu x-xogħol. U għalhekk l-unemployment waqa' b'1700 f'Novembru li għadda, l-aħħar statistika li ħarġet, jiġifieri il-figur ma jiġux minn xejn. Kien hemm il-ħsieb u hawnhekk nirringrazzja ħafna il-Clyde Caruana pereżempju oħrajn li minn qabel l-elezzjoni konna flimkien naħdmu fuq dal-pjan ta' dawn l-iskemi. Fi dawn ma sarux hekk ġej il-budget għax se nagħmlu issa x'baqa' għandna ninventaw, dawk kienu pjanijiet biex iżidu l-potenzjal to making work pay. Fil-kunċett globali, Filip, kif tara inti? L-ewwel nett ngħidlek inti l-ewwel semmejt jiġifieri. Ħampoġġilek hekk jiena xi nieħu daqsxejn il-vuċi tan-nies. In-nies hawn nies irid jgħidulek imma tas-suċċess kollu ekonomiku aħna m'aħniex qegħdin nħossu, aħna m'aħniex, mhux kulħadd. Għadna maħnix, għaw nis li għajdu l-ekran maħnix. Fl-istess ħin, kultan nis imma għajdu ġej il-bera u s-sajjetti fu l-ambjent ekonomiku dini. Allora jibdew għajdu l-ek ismaħna fejħan kunu issa. L-ekonomija sejra tajba għal-xuħut u għal-xuħut le, issa ħajrġa iġi zmin il-maltemp u għallura nibqaw, fimt? Għan ibda fuq di tal-axħar, għan li l-għu SMA-t inti li il-situazzjoni tal-stocks, il-valuta tal-stocks li fil-fatt intilfu miljuni ta' euro il-ġimgħa l-oħra fis-suq internazzjonali. Ħana ħassajna l-effett ta' ħadik bħall-ekonomija, ma jidhirlix. U dak juri fil-fatt li l-ekonomija lokali hija reżiljenti ħafna għax xokkijiet esterni. Eżattament. Dan hu dovut fl-ekonomija aħna nużaw il-kelma stewardship, ġifieri t-mexxija tal-ekonomija, min qed imexxija, ġifieri min qed jantiġipa ċertu problemi, inklużi problemi esterni wkoll, imma anke wkoll fil-framework makroekonomiku, ġifieri s-situazzjoni finanzjarja tal-gvern xini u anke ovvjament investiment u potenzjal ekonomiku li semma l-ewwel Ministru. Naħseb minn dak l-aspett hemm stewardship li mhix f'di direzzjoni, ġifieri kemm minn laħa ta' konsolidament fiskali u kif ukoll li tgħin biex ikun hemm tkabbir ekonomiku u tkabbar il-potenzjal ekonomiku. Naħseb fuq da fil-fatt inqabel perfettament mal-Ministru, però naħseb anke hawnhekk bil-inizjattiva li tieħdu il-potenzjal ekonomiku kiber immissa dak bej dak li potenzjalment nistgħu niproduċu u dak li attwalment niproduċu qed iċkien. U allura bżonn iktar ta' inċentivi, inizjattivi ġodda u anke l-ekonomija bżonn iktar ta' diversifikazzjoni iktar biex tkompli tespandi, il-potenzjal ikompli. Fatti konsensazi jiena, ġifieri illum studenti dħol l-università biex u jagħżel l-ekonomija, jibda bil-bażi tal-ekonomija naf supply u demand u price elasticity dawn very very basic concept għax l-ekonomija hekk. Imma fil-verità l-andament ekonomiku jew kif qed jaħdem is-suq illum m'għandux l-istess kif kien jaħdem qabel għaliex l-industri inbidlu, it-trends il-fejn sejrin inbidlu, t-teknoloġija għamlet kważi kważi se noħorġu mill-era diġitali, issa se mmorru għal xi ħadd post era diġitali. Allura aħna bħala pajjiż għandna l-pjan tagħna, ġifieri aħna il-fejn se mmorru issa. Ħanibqgħu ngħidu t-turizmu għax huwa parti sostanzjali mill-GDP, ħanibqgħu ngħidu l-gaming li tista' tkun temporanja u llum għandna sfidi minn pajjiż qrib. Ġifieri il-fejn fejn ħammorru aħna ekonomikament. Fil-fatt
dal-punt interessanti ħafna, tantu għek jgħat fi grupp ta' numruzart ekonomisti jgħat niprofaw nħarsu li xinu ma jista' jkunu setturi ġodda li jem zona l-pajis biex nkabru l-potenzjal ekonomiku. Ġifieri naħseb dan huwa naħseb sfida li għandu dal-pajis fi snin li ġejjin. Imma importanti wkoll insemmu wkoll il-fatt li dak li tiseħ barra minn Malta joqgħodna wkoll l-ewwel semmejtilha l-ekonomija reżilienti ħafna. Però tajjeb ukoll nantiċipaw dak li tiseħ ukoll barra minn Malta. Prezentement insemmi l-prezza żejt internazzjonali sewwa li waqaf kważi level record. Imma l-aħħar jiġri huwa hemm indikazzjoni l-prezza żejt jibda jiżdied lejn l-aħħar ta' dis-sena. Jiġri hawnhekk ukoll iqgħod attenti ukoll anke mħabba rati ta' inflazzjoni. X'jista' jkun impatt eventwalment meta jibda jiżdied il-prezz taż-żejt. Jiġri importanti wieħed jantiċipa dak li tiseħ mod internazzjonali ħallu l-awnet naħdu l-opportunitajiet. Ovvjament nsemmi wkoll kwistjoni tal-Common Corporate Tax li fil-fatt eventualment jidħol fl-Unjoni Ewropea. Dak il-fatt ukoll naħseb ridu naħsbu minista ta' xi sistema alternattivi biex nibqgħu nattiraw investiment speċjalment fis-settur finanzjarju, iGaming, eċetera. Jiġri importanti li wieħed japprova janticipa dak li tiseħ biex aħna ovvjament ikolna naħsbu l-opportunitajiet, inkunu minn ta' qudiem biex naħsbu l-opportunitajiet. Dak is-sens. Jina naħseb illi li t-diversifika hija l-mod kif inti you survive. Iktar ma jiġu challenges, iktar dana. Ifhem nibnew fejn l-idea tan-negozju hekk jipprova. U l-idea tajbin li qegħdin joħorġu f'din l-istrateġija tirrealizza forsi qiegħed inkun politiku hawnhekk tara l-oppożizzjoni liem l-iktar tattakka. U trealizza li tkun qed tattakka l-iktar proġetti u l-iktar strateġiji illi taf li huma tajbin. Għal-raġuni li għas-survival tagħhom. Jixtiequ li ma jernexxux, ħalli huma jidru aħna l-gvern ma jidhirx aħjar mill-performance tagħhom. Nibdew, ejja narawha waħda wara l-oħra. Ix-Shanghai Electric. Mela Shanghai Electric hija idea brillanti kif ninġektjaw il-flus fil-pajjiż. Insaħħu korporazzjoni falluta, ikolla korporazzjoni li tista' tħallas id-djun tagħha kbar u għad baqa xe tħallas għal 25 sena li ġejjin, ġifieri, imma x'ma sarux? X'ma għadniex kontra ċiniżi u pinġejni hawnhekk kull ħmerijiet u l-preġudizzju ma qas nafx ma għadniex illi qas denji jmissu ż-switch u dal-affarijiet kollha. Meta nafu, jiena ġej minn Beijing, iffirmajt ħadd gost nattendi l-ewwel board meeting ta' dan il-bank dinji tal-AIB, u di forsi ngħid xi ħaġa oħra fuq. Kont kburi illi jien hemmhekk ma ftit il fuq minn 50 pajjiż ieħor mid-dinja kollha konna mhux biss shareholder imma fondaturi ta' dan il-bank Asjatiku illi se jkollu effett fuq id-dinja kollha inkluż pajjiżna. Ġifieri, x'għadniex, nieqaf hawnhekk ħankompli fuq ċiniżi, x'għadniex kontra ċiniżi. Twaqqaf u issa l-korporazzjoni ħalset id-djun lill-gvern u issa bdiet normali, timxi normali. Warajja għandek il-power station. Pajjiżna kellu bżonn għalkemm tajt l-oppożizzjoni li m'għandniex bżonn impjant ġdid biex iħares li jitkabbir futur. Mela aħna l-ekonomija se tibqa' kif inhi. Jekk għandna sa nikkomplu nikbru berba u 5% id-domanda l-enerġija se tkun kbira u għandna bżonn tkun nadifa din produzzjoni ta' dan l-elettriku u wkoll jiġifieri din noqogħdu nidwex dam isna aħna fuq dak il-proġett tagħtu bil-WSE u l-link li għandna. Ta' kollu biex najdu li ħallew dak il-gvern mela orrajt. No. Il-verità, issa l-IMF qed jgħiduh. Illi dal-investiment li qed isir huwa bis-sens dan tal-elektrogas. X'ma rajniex għadna sejrin sa marru għand l-Awditur Ġenerali. Dawna li meta dal-każ qiegħed qudiem il-Kummissjoni għax hekk għandu jkun, għax billi dana hemm dak li jista' jkun hemm ta' state aid, però huwa ġustifikat. Ġifieri l-gvern jintrabat li jixtri l-enerġija minn għand dal-impjant għal 25 sena. Bħal ma jisir f'pajjiż ieħor, dajr ti marrant il-Kummissjoni u tarah, ma m'għandux jaqsam mal-Awditur Ġenerali. Ma marrant l-Awditur Ġenerali biex toħloq suspetti eċċi. Hemm xi ħaġa. Hemm xi ħaġa min jaf x'hemm da kollu. U tibni dan il-dara. Għaliex? Għaliex huwa proġett importanti għal pajjiżna. Issa, inti semmejt it-turizmu. It-turizmu li hu sejjer tajjeb ħafna
il-limitu tijaw uwa l-ewel net il-capacity. Imma iktar u iktar, il-qittin botta, tippompja, dejjem fuq il-sajf. Marnex jennix u għadifix laħafna għal-kwalinkwa pajis illi jiprova jwittieħ fuq il-xitwa u koll għalix il-holidays ta' tfal. Il-holidays ta' kullħat, jihodon fil-sajf. Mela l-ura inutili tipprova toll l-turizmu biex inti tikkrea. Mela, u għalek dal-proġetti tal-isptarijiet u tal-Università Amerikana li nirreferu għali għak huma importantissimi għalix dawn huma turisti ġodda illi jiġu mhux biss sajf, anzi l-kontrarju, jiġu meta ma jkunx hemm il-holidays, jiġu fix-xitwa. L-università jew politekniku jixini sa tmur waqt ix-xitwa fil-holidays l-istudenti jmorru lura d-dar u jieħdu l-holiday tagħhom. Mela idealissima għall-pajjiżna, mela dawn huma se jkunu il-nixa ġodda għall-pajjiżna. U importantissimi, u għalhekk qegħdin jaqgħu kull kritika u ma nafx ma nqalax minnaħa ambjentali. Biex nerġa' ngħid, eminu ġenwinament, imma min irkeb il-karru biex tabdaq għada sar ambjentalist biex itellef dal-proġett. Le. Biex inti tipprova toħloq dubji flawċin li dal-isptar se jkun hemm issa sensi u dal-affari kollha. Qed tipprova tellef. Għaliex? Mela b'mod tangenċik ngħid, jekk inti tkun taf li huma l-proġetti tajbin għall-pajjiżna, ħares fejn saret l-iktar kritika aggressiva mill-oppożizzjoni. Dawn huma l-proġetti illi huma ma jistgħux jammettu illi dawn huma l-mod kif l-ekonomija qed tilħaq ilha kienu jkritikaw illi m'aħniex nagħmlu inċentivi. Ma minux illi fil-supply side, fil-potenzjal kien jitqu bina meta ngħidu b'dawn u dakollu. Issa qed jaraw ir-riżultat. U imħawdin. Ġifieri fis-sens illi minnaħa waħda jgħidu illi l-ewwel kienu jgħidu li dawn ma laħqux dawk it-tags u jibqgħu inewħu fuq l-unemployment kemm qed jiżdied u dakoll. Meta issa bdaq waħda ġie by all standards konvinti u ma tiddawru d-diska. Insomma, aħna mhux se noqogħdu nlagħbu dil-logħba politika, aħna l-importanti huwa u hawnhekk qegħdin nisperaw il-diskussjoni tibqa' fuq livell ekonomiku, aħna sodisfatti. Però ma jfissirx illi ma baqgħanniex. Jekk tagħtini page sħiħa nimlijilek baffariex jonqos isir fil-pajjiż. Per eżempju, id-deficit u d-dejn hekk dak nistgħu. Sa nkun nisimgħu r-riżultat. Le, aħna l-istess anke hemmhekk, hemmhekk għandna pressjoni qiebsa. Anka issa mill-Fiscal Council. Illi issa li kantkom dawn dar-revenues u kollu. Għalfej ma tħallas iktar inti. Imma jaħasra. Mela ma tallimniex il-lezzjoni tal-Greċja u tal-Portugal u tal-Irlanda fuq l-austerità da. Bħal kwestjoni tal-fuel, tal-fuel. Jekk inti qed tgħidli għax issa 30 euro l-barra. Jiena nagħti eżempju. M'għandekx. Nieħdu eżempju tad-dieti. Kulħadd familjari fil-familji kulħadd iżid fil-piż u kulħadd jipprova xi dita oħra. Jekk hemm warning huwa li inti m'għandekx tagħmel crash diets. Jiġifieri li inti f'daqqa waħda għaliex imbagħad jew timrat. Jew inkella insa taqta' qalbek, sadbati u titlaqa. Ġifieri, min jifhem fid-dieta jgħidlek taġġilx, iżmin jiġi ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa. Ibda biddel il-behavior tiegħek. Naqqas xi ħaġa żgħira. Mhux tieqaf kollox b'daqqa waħda bil-ġoħ u sawma u asnenza ta' 100%. L-istess fl-ekonomija, aħna l-importanti illi qatt ma nislippjaw sena wara sena. Fil-direzzjoni tagħna, ġifieri sakemm id-direzzjoni hija l-isfel tad-deficit u tad-dejn, kun kontent illi għada jiġi wkoll. M'għandix għalfejn aħna nilħu s-surplus f'sena jew f'sentejn, għaliex hu mbagħad se jkun hemm reazzjoni mill-poplu illi għamil sagrifiċċju iżejjed, m'għandix għalfejn. Nieħduha bil-mod il-mod. Mela, ħalli ndaħħal ftit telefonati, sada tant deħlin iktar SMS-is, l-għodwa tajba jekk joġbok irrispondini, issit mit-tewro li ħadu ta' għom l-ura, għax għallu l-Prim Ministru għalli ta' għom l-ura. Nir-ingrazzjak. Xaħat jirru għalli dawk 80 miljon ma' r-rizenjax Austin Gard. Xaħat jirru għalli l-Partit Nazjonist għandu s-saxħa għax għandu l-backing tal-media indipendenti u tal-establishment. Dejjem kienu dawn kontra l-ħaddima. It-min xur dewmin jisemmu għalli xma jisemmux iżmin esagġerat tal-inkjesta dwar l-akbar korruzzjoni ta' miljuni fix-xiri ta' żejt. Xagħti għalli qatt ma' fansajt li l-kap tal-oppożizzjoni żdista peress li Tonio Fenek
se jagħmel studju fuq it-traffiku il-Maltin u rawċin jitalmu kif jikkorronfu lil-Maltin għanna kelma Maltija ma nafx xini eżat. Manuel naqbel ma dak li jgħid Stefan, però min jinqabad li qed jagħmel il-bsaten fir-roti għandu jitwarrab. Bonġu Manuel ma naqbel xejn ma' Stefan allura jekk it-tifla tisraq immur il-ħabsien tajba di. Dawnek qed jitkellem fil-kuntest tad-diskussjoni li kellna fil-bidu fejn tkellimna dwar responsabilità politika. Għada ma' eċ tikteb Claudette Puddigi, Sur Manuel, ara veru dawn tal-PM ma' jafux jistħu, mela huna kull aħħar ta' xar kien ikollu il-pettu disu għax ħajr ġa jorħos f'April, ara veru għasjara wiċċ il-mulej dat jgħid li da. Il-Prim Ministru għandu bżonn iqallef id-dipartiment għod id-dipartiment kollha speċjalment tas-sajt għax jekk tkun mal-Partit Nazzjonalista tgawdi u jekk tkun mal-Laburist m'għandek xans tieħu dak li hu tiegħek bħal m'għamlu lili. Thanks Manuel, I enjoyed listening very much what Dr. Castaldi Paris had to say about the PN. I always listen to your programs on radio and TV, paper scan on Sunday. Grazie ħafna mill-li reklami, vada filgħodu fid-dinja u nonsinkum magħkom fuq it-televiżjoni għal programm paper scan. Tmexxija ta' dipartimenti għandhom ikunu immexxija mhux mid-dilettanti u mhux partiġjani. Li hu qiegħda għassa fit-tmexxija ta' Malta. Partit Nazzjonalista tajbin biss biex jgħaddu biżmien lill-poplu. Il-Partit Laburista jew aħjar dan il-movement jew aħjar Prim Ministru sfortunatament qiegħed ifakkarni f'dik l-istorja tar-re li ħareġ Arwin u kulħadd iċabċablu. Inutli li ngħidu l-ekonomija sejra tajjeb u dan il-ġid mhux jasal għand il-pensjonanti kollha. Il-ġid mhux qiegħed jitqassam kif suppost jgħidu x'jgħidu l-kelliema ta' dan il-movement. X'differenza mill-Partit Laburista ta' Sebajnijiet fejn fil-kaxxa ta' Malta ma kienx hemm boqx xi xorta waħda l-PR kien ħaseb fil-pensjonijiet kollha. Nispera l-maġġoranza rekord li kiseb dan il-movement ma tistarraf it-tnaqqis rekord ta' voti. Mela sewwa migranti tal-qam minn Malta 24 sena ilu ġilu ura 51 sena wara jieħu 300 euro bonus fis-sena u aħna li għandna fuq 60 sena li kontribuxxejna 45 sena f'taxxi u bolor ma nieħdu xejn. Qed netsewwa jew għandi żball. Għandek ċertu żbalji fli qed tgħid. Imma rrid programm sħiħ. Però fuq il-pensjoni dejjem nitkellmu u fil-fatt għad ikolli anke programm dwar dan. Jekk għandi raġun allura għandna bżonn nieħdu ħsieb bis-serjetà lill-pensjonanti kollha u mhux intuhom ftitlhom sfurzati tiegħi. Nifraħ li d-Dr. Deborah Xkembri tal-ħatra tagħha proset. Mela dawk hu moħud mill-SMS li tibatuli intom, infakkarkom li l-SMS jinnaddihom lill-awtoritajiet konċernati jew min ikun ikkonċernat biex ikun jistgħu jagħmlu follow-up ta' anke l-elementi li intom ikolkom, però jiena ma jkollix ċans fil-programm illi naqra l-SMS kollha għalhekk nagħmel apologija niskuża ruħi ma dawk li batuli l-SMS ma jissimgħux xi xandar, ma jfissirx li ma nkunx tajt kasu illa li x'kif għattilkom jiena dawk naddihom fejn għandu naddihom. Mela, xi ħadd fuq il-linja? Iju, għasellimkom. Għasellimlek. U proċetta program. Grazie. U najt proċetta il-ministru. Issa, ħana dilek komment fuq il-sujġet li kellek qabel. Il-partit ta' Simon naħseb jina jinsabu disprati għax jafu li sa' kemem Joseph Muscat u l-partit laborista fil-gvern, et murilom kull oġġezzjonijiet li kellhom f'moħħhom biex ikunu fil-politika, għax qed jgħalqilhom it-twieq ikollha waqasba l-issumu terħallilhom minn fejn jgħaddu. Grazie ħafna tal-kummenti tiegħek, nieħu telefonata 21 8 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
għaldi li ma għamil xejn. Għalfejn reżenja, sorry ta. Għalfejn reżenja, ma għamil xejn, għalu dal-klim. Jien fl-opinjoni tiegħi li kieku jien nirreżenja minn xi ħaġa huwa atteġġament ta' gilt. Għandi gilt biex nirreżenja jiena. Fejnu, fejn il-gilt, u hekk għamel hekk li hu veru innoċenti. Għalfejn ħalli jirreżenja l-Prim Ministru? Ħanajdlek, jiena l-Prim Ministru nagħmilha minn fuq s'isfel, però għandu bżonn jitgħallem bħal ħadd ieħor. Għax għandna nikbru li għem nitalmu li il-bniedem li ma jgħamil sbalji u għabniedem li għatma għamil xejn.
Grazie Emanuele. Grazie ħafna tal-argumenti jekk għalkemm fl-ewwel parti tal-programm proprju dak kien l-iskop illi nippruvaw nifhmu meta ngħidu xi tfisser responsabilità politika. Li tfisser fost affarijiet oħra naturalment m'għandix ċans noqgħod nispjega illi jekk inti tokkupa pożizzjoni politika anke jekk inti ma tkunx involut imma taqa' taħt id-dekastero tiegħek u allura taqa' taħt ir-responsabilità politika tiegħek inti titterfa' dik ir-responsabilità. Issa kultant din ma nifhmuhiex, jiġifieri fejn tidħol accountability sa fejn għandu tasal l-accountability tal-politiku sa fejn għandu tasal l-accountability tas-civil servant per eżempju f'każ ta' dipartiment jiġifieri hemm ħafna aspetti però ibqgħu segwu l-programm għaliex dan il-punt dejjem inqajmu u nippruvaw nispjegaw lin-nies ukoll. Mela min għandi fuq il-linja jista' jitkellem qed napprezza li qed tkunu konċiżi fil-kummenti tagħkom. Hello, buongiorno Manuel. Insellim lek. Ana ila, jimma nistan kun l-avukat taħat, imma maħnix nirrealizza wahda fil-kas ta' Michael Falzon, kull ma jenna sentajn unos fil-gvern. U dal-ministeru, inqasam tiġa darbtejn. Laqqas, kem kien beda Michael Farrugia, unbat Michael Falzon, itnejna fux enerġija għandhom, fi xolijiet taħħom, daw laqqas laħqu sabu saqajom, ja fil-prof, saf fil-ministeru tijaw, aħseb wara tnejn, mexxew entitajiet kienu jaħar u wahda minnhom il-mepa tnejli huma li kienet il-falliment ta' Dr. Gonzi u kienet istqarret pubblikament dil-issju sabuhom ma witxhom 52. X'ġara eżatt ma nafx u nammira l-Dr. Falzon u nawgura lil-Debora x'Kembri. Imma daw in-nazzjonalisti qed jisparaw għal saqajja fuq dil-issju qed jgħidu Vittorja minissa u għadhom ma jafux ħadd irid joħroġ fil-programm tiegħek fit-ġimatilu. Manuel, kellek avukat s-soħra, xtaqt naqbad kieku kien hemm żewġ avukati qabel u qalt lek xi ħaġa taħraq u għadek qa semmejta fil-programm tiegħek, qalt lek kieku jinvestigaw bis-serjetà xilu għaddej fil-Lands Department. Għandna mallija kienet. Qalt lek dak ħajkun iktar skandlu ikbar minn mixxieri taż-żejt. Ara x'kien hawn. Segwi tajjeb, kwotajta tajjeb. Eżatt, għalet fil-program tijak. Sewa, għattajt, kota jtajjab ħafna. Għax għet jakkużaw il-Prim-Ministru għax maġġirx u ma għalek jena maddej da kollu, iġbir da kien xie public, xie public secret jahbat. Jinn naf innu tara u l-avukati jafu b'dak il-ħmiġ kollu li kien hemm madejtu l-snin u l-prof xikluna jista' jxom x'seta' kien hemm għax aħna nisimgħu kollox u ilhom jokorbullu n-nies kif ix-xiri ta' ċnu saw tant familji ilhom jistennew kieku tista' tinfaq għall-kaxxa ta' Malta bil-miljuni li jdaħħu mix-xiri ta' ċnus. Mela kemm kien hemm maqbuġ dak id-dipartiment affarijiet żgħar inġebdu fihom. Imbagħad it-tali u t-tali ndaħluh jiġri ħajr. Għax aħna f'Malta qegħdin, kienu u għadhom. Mela sew għamel, xkupa ħanna tfu. U l-Ministru tagħna jgħodu attenti l-minni daħlu ma saqajhom biex. Ningrazzjakom tax-xogħol siew tagħkom. Grazzi ħafna u kif ngħidilkom dejjem jien iż-żejt jitla' fuq iċ-ilma jekk mhux il-bira, jekk mhux illum jitla' għadha. Bonġu Manuel sew qed tgħid għataw min is-suċċess li qed jagħmel il-pajjiż mhux iħossu, jiena wieħed minnhom fuq il-post tax-xogħol tagħna naqsulna ħafna l-overtime kważi xejn żero kelli mmur nagħmel part-time job u ħaġa li ħassejta ħafna wara ħafna snin, 27 sena naħdem mal-gvern nagħmel job of all trades, qasbis ħadd biċċa promotion li tant issa iddejja li kelli nitlob transfer għax il-vera ġbajt. Proset tal-programm xi ħadd jismu twani, bat li dan l-SMS. Fuq di wkoll xi darba irid inkellimkom daqsxejn. Toqgħodu x'isserħu raskom fuq l-overtime. L-overtime huwa xi ħaġa isimu miegħu overtime. Illi mhux dejjem kumpanija tkun tista' tiggaranti xi ħaġa hawn min jaħseb. L-overtime huwa xi ħaġa garantita. Mhuwiex garantit l-overtime, ġifi ma tridux toqgħodu tibbażaw u tagħmlu l-budgets tagħkom personali abbażi tal-overtime. Għax naf ħafna nies li ddiżappuntaw ruħhom meta kienu qed jibbażaw jinnaf jixtru karozza jixtru xi ħaġa fuq l-overtime f'daqqa waħda l-kumpanija raġunijiet tagħha ma baqgħetx tagħmel l-overtime imbagħad dak li jkun isib problema ma' wiċċu. Skużani għax ftit naf nikteb, għandna bżonn naraw il-praspar bħal daw m'għandhomx jiġru u ddaħqu nixu tajdu ma konniex nafu. Paprata li hija għalli da. Tajjeb, mela minn għandi fuq il-linja, Ivan sellimlek. Bonġur, bonġur Manuel, bonġur il-senjur rappreżenti il-Ministru jekk mistejjer żballu xejn. Jien nistgħu nitkellem dwar iktar dwar il-ħaġa dwar li tkellimtu qabel. Daw ti pretendu, specialment il-Partit Nazjonalista. Li jirreżenja Prim-Ministru. Dex, da minn fejn jirreżenja, xieġi fi jirreżenja Prim-Ministru, għaxu l-Ministru. Daw ma jifilħux joqdu,
jistennew sal-elezzjoni. Daw għandhom uġieħ fl-istonku tagħhom iktar mill-li kikot jikolhom id-duda tal-infern għandek. Mistu jirreżenja, per eżempju, l-eks Prim Ministru preżenta Malta meta kien marilu taqa' taħt il-pontijiet ma' kriminali. Mistu jirreżenja meta tal-maħfiet. Mistu jirreżenja meta qalin ħanejt minqatel il-tifla li miskina mlu semmejnija, u ħajjajt min, u dan irrid tippassi għalih, wara mewtu jekk għax dik kidba. Jekk dik għalih dik kidba li qatt ma tiġi maħfura. Dak jirreżenja, mela Joseph Muscat. Issa, ħċivi, niqpa n-sosni għajil. Iġin il-fema politika tijak, laburist jew nazjonalist, inti qiegħed taħdem fiċ-ċivil u waqt il-ħin tax-xogħol tijak, titqdel kulħadd. Wara l-ħin tax-xogħol tijak, għandek il-fema politika tijak. Imma waqt li qiegħed twa dik il-mejda, f'uffiċċju f'departiment, iġin il-kariga tijak, inti taċ-ċivil, inti għall-poplu, nazjonalist, laburist, alternattiva, jew ma hemm xejn. It-tielet ħaġa, responsabilità politika. Meta tkun inti qed tmexxi, avolja qed inti titterfaħħa. Issa għandek jew m'għandek stortijiet nemmen li titterfaħħa. Kien hemm irrefaħħa jekk mhux se jerġa' bħall-Ministri fuq print ħażina da barra minn Malta fuq il-bajt ta' l-ikel. Alright, għax kien hemm dejt ħażina fuq il-print. Issa, jiena nemmen mela jekk inti da jgħidu li hemm xi ħaġa, tirreżenja mill-ewwel. Tirreżenja mill-ewwel. Alright, mbagħad wara l-istil l-investigazzjoni. Jekk l-investissi beklin, inti tarġa' tidħol ngħidu aħna bil-banda mbagħad tinsab. Jien nemmen li dik hija responsabilità. Issa għandek tort jew m'għandek tort. Jien naħseb l-ikbar problema hi taf x'inhi, inkella taf x'iridu nagħmlu. Sfortunatament hemm nies nazzjonalisti waqt li qegħdin fiċ-ċivil iridu jibqgħu jagħmlu li jridu, mela dawk tistgħu waġdok fuqhom. Ħalli xi nisibhom fuq żball taqbadu dawk taqlaħħom minn hemm. Hekk iridu, le, hekk ma rridux naħdmu, aqas jien. Għax jek tajt d-dur il-folja għamlu għek. Jimma rriċek. Imma il-responsabilità politika t-intrefa. U ta' huma l-standards li jitkellem fuqhom il-Prim Ministru mhux jitkellem imma illi jaġixxi. Illi jaġixxihom, issa minn jgħid tart u mhux tard. Imma ħanejlek fi żmien in-nazzjonalisti tard 25 sena tard u qas wara 25 sena għax ma talabhom jirreżenjaw. Grazzi ħafna tal-kommenti tiegħek, bat li ħafna punt interessanti, nieħu l-aħħar telefonata ħankompli daqsxejn l-għaliex miegħa jiena qatt akkademiku ieħor imdawwar bl-akkademiċi llum għandi l-Dr. Xavier Kirkop issa li ħan nitkellmu daqsxejn fuq is-servej li sar dwar il-Kostituzzjoni. Suġġett ieħor li tiskanta kemm jinteressa n-nies, jiġifieri qabel kun hawn min jaħseb illi meta nitkellmu fuq Kostituzzjoni qed nitkellmu xi ħaġa tal-avukati, mentri fil-fatt le għax il-Kostituzzjoni hija importanti, pereżempju kif kien qed jispjega lill-Ministru tal-Finanzi. Waħda mill-affarijiet li jidaħlu fir-rapport hija fuq ir-riforma tal-ġustizzja u għandna x'taqsam mal-ekonomija. Għaliex hija l-mod effiċjenti li bejn mill-lat ikollha fit ekonomiċi minn barra tal-ġustizzja. L-impatt li tħalli ġvera. Hemm il-ġustizzja fiha nifisha. Però għandek imbagħad impatt ekonomiku li inti l-investitur irid jara ġustizzja li effiċjenti li min għandu t-tort jieħdu min għandu r-raġun jieħdu b'mod fi żmien qasir mhux fi żmien twil għax inkellem il-ġustizzja xejn. Mela, min għandi fuq il-linja? Hello. Nsellim lek. Manuel, bonġu Manuel, nsellem lilek u nsellem il-professur Xikluna, Manuel. Iva? Ħanajlek, Manuel, jiena nisma' r-radju u nisma' kollox. Issa dil-ġimgħa ħadd għata. Għan nitkellem rigward fuq il-flus fil-banek, il-fixed term accounts. Zmin ilu, jien niftakar bank lokali ta' fixed term account kien itik bis 6.625. Umbagħad bi żmien l-ekonomija bdiet sejra lura u l-banek dew baxxu r-rati. Issa xi 5 snin ilu rbat kelli ftit flus u rbattom u sib bank illi r-rata kienet bil-5.5. Issa waslu biex jalqu, urġaj ċempil ta' tforsi nġeddidhom nara. U ħadd il-qata ta' Ħajti. Assibt li r-rati saru redikoli. Is-flus illum fil-fixed accounts ma jirrendu xejn. Allora mistoqsija tal-qatt wieħed nixtieq nistaqsi l-professur Xikluna jien, jekk intu qed jingħad li l-ekonomija sejra tajba. Għaliex dawn ir-rati ġew il-fixed term deposits ġew redikolati totalment. Il-flus illum saru, jekk tagħmilhom fixed. Ma jisaw xej. Grazie ħafna. Tanti ħolli. L-risposta faċli ħafna. Tiddi distingwi bejn ir-rata nominali u r-rata reali. Xiġifieri. Ġifieri jekk inti tpoġġihom il-bank bi 6%, però l-inflazzjoni fil-pajjiż tkun ta' 5%, menti b'mod reali kulma qed tieħu 1%.
dik l-istorja kollha. Jiġifieri jekk illum spoġġihom il-bank u nħabba l-inflazzjoni hija baxxa, mhux talli l-inflazzjoni hija baxxa, hija deflazzjonarja, qas nistgħu nikkonċepaw illi inti tkun negattiva, il-moħħ qas jista' jifhimha. Per eżempju, wasalna fl-assurd l-Iżvizzera lin-nies li ħalsu t-taxxa allura ma tħallsuhiexha issa. Għaliex, għax jekk ħalsuhom il-flus u jpoġġu għall-bank, l-awtoritajiet tat-taxxa irid iħallsu lill-bank li m'għax, mhux jieħdu li m'għax fuqhom, ma jħallsu li m'għax. Allora żommu l-brekijiet. Allora isma', tu inna bil-mod il-mod, ġifieri dinna s-sinjuri tifhem li jekk tappoġġiha f'bank u tkun b'wieħed u nofs fil-mija u l-inflazzjoni hija ta' nofs fil-mija, mela qed jieħu b'mod reali, wieħed fil-mija, taż kemm kien jieħu sitt snin ilu. Diffiċli wieħed jifhimha, kulħadd iħares lejn leader u jiena wkoll bħalu nieħu gost li jiġu l-bonds ta' 6% u tibki meta jgħalqu, imma r-realtà hija mhux għax l-ekonomija marret lura. Ukoll parti mir-riċessjoni. Imma l-inflazzjoni waqgħet u allura però b'mod reali dak li qiegħed jinvesti qed jieħu xejn iżjed jew inqas milli kien jieħu qabel. Fuq dax qed inżid punti għax. Punt malajra xi. Punt malajr għax naqbel perfettament mal-Ministru nżidu wkoll però li aħna qed insegwu l-politika monetarja tal-Bank Ċentrali Ewropej. Fejn rajna reċentement jiġri ċaqliq ma kien hemm ebda ċaqliq fir-rat il-bażi, jiġri dit effettwaw ċertifaw min jissellef mhux isellef. Għadbekt għajjem l-ekonomija bħalissa fil-prezent. Mela, grazie ħafna il-kap ta' Departiment tal-Ekonomija, Filip von Brockdorf, kif ukoll Profs Edward Scicluna, l-Ministru tal-Finanzi, għall-interventi li għamunna li kultan żmien ikonna bżonnu biex nifhmu aħjar l-andament ekonomiku finanzjarju kif ikun sejjer. Radio 92.7.